100 sena wara l-Gwerra l-Kbira u 25 sena mill-waqgħa tal-ħaj ta' Berlin, għatawn min jaħseb li l-gwerer u l-ħitan huma għażliet vijabbli. F'messaġġ tal-miliet li fih irrifletti dwar dawn ir-realtajiet, il-President ta' Malta Mir-Luis Coleiro Preca stqarret kif dawn iċ-ċirkostanzi il-protokoll tas-silenzju huwa immorali. Ikkundannat mingħajr ebda riservi tattiċi politiċi u attakki oħra li jistgħu jimminaw il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nikkundanna kull attakk fuq il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nikkundanna l-vjolenza fid-djar, il-vjolenza permezz tad-dinja virtwali, il-vjolenza fit-toroq ta' komunitajiet u popli sħaħ. Il-President appellat biex l-2015 tkun is-sena fejn matula nkomplu nirrakkuntaw l-istejjer ta' meta l-bniedem falla meta poġġa l-vjolenza qabel il-ħniena u r-raġuni. Hawnhekk ħeġġed biex Malta jsir mudell ta' għaqda u paċi. Bi pjaċir innotat li pajjiżna esperjenza aktar tisħiħ fil-kamp ta' drittijiet ċivili, l-ekonomija kompli tkattar il-ġid u l-firxa ta' servizzi soċjali, skemi, traħis u għajnuniet finanzjarji ħaffew it-toqol tal-ħajja ta' eluf ta' ċittadini Maltin. Stqarret li rridu niżguraw li l-2015 tkun is-sena fejn il-ġlida kontra l-faqar tissokta b'mod urġenti bix-xogħol soċjali fil-komunità. Żiedet li rridu wkoll nagħtu lil uliedna sistema edukattiva aktar rilevanti li tindirizza l-bżonnijiet taċ-ċittadinanza demokratika. Filwaqt li qalet li għandha tkun ukoll sena li fiha nipperswadixxu lil xulxin illi meta nfaqru l-ambjent inkunu qed immardu lil poplu. Il-President Coleiro Preca esprimiet ukoll ix-xewqa ta' aktar għaqda bejn il-familji u aktar diskussjoni bejn il-politiċi.